L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch ikkonfermat ir-rating tal-ekonomija ta' pajjiżna bħala A+ stabbli. Dan fil-waqt li irrevediet il-Fuq It-Tbassir Ekonomiku għal Malta. F'rapport dettaljat l-esperti ta' Fitch bassru li Malta se tkun għalqet is-sena li għaddiet bit-tkabbir ekonomiku ta' 7%. Dan meta sa 6 xhur qabel kienu jbassru tkabbir ta' ftit iktar minn 4%. Ir-rapport ferm pożittiv fuq pajjiżna jbassar li tkabbir ekonomiku għal pajjiżna din is-sena huwa ta' kważi 6%. Dan huwa kważi id-doppju ta' tkabbir osservat f'pajjiżi oħra b'rating simili għal pajjiżna. B'sentenza bħal domestic demand will remain strong with declining unemployment and increase in wages pushing up private consumption. Fitch qalet li l-fatt li f'pajjiżna jiżdiedu l-pagi u li l-qatt qiegħed fl-inqas livelli dawn huma fattur importanti li qed iwasslu biex pajjiżna jibqa' jirreġistra tkabbir ekonomiku. Fitch iżżid tgħid, "The fiscal surplus is likely to outperform the government's initial target of 0.6% of GDP in 2017 and is now estimated at 2% of GDP." Dan ifisser li l-Gvern mistenni jkollu surplus fil-finanzi pubbliċi ogħla minn dak previst fil-budget li għadda. Ir-rapport tal-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali jgħid li din is-sena pajjiżna se jkollu surplus ta' 1.5% tal-ġid nazzjonali, imqabbel ma' deficit ta' 1.8% fil-pajjiżi b'rating simili għal dak ta' Malta. Kontrast għal dak li sostni l-oppożizzjoni, l-esperti ta' Fitch Ratings jgħidu li t-titjib fil-finanzi pubbliċi huwa dovut għal bidliet strutturali. B'reazzjoni għal rapport ta' Fitch fuq Twitter, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Fitch qed tara li l-Gvern imur iżjed il fuq mill-miri fiskali tiegħu stess. Fi stqarrija l-Gvern qal ir-rapport pożittiv ta' Fitch juri kif pajjiżna mhux talli kiseb rating ogħla milli kellu fis-snin preċedenti, immissa saħansitra ikollu riżultati ekonomiċi u finanzjarji ferm aħjar minn dak ta' pajjiżi bl-istess rating. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal ir-rapport jirrimarka li l-Bank tal-Iżvilupp li waqqaf dan il-Gvern biex jgħin lin negozji żgħar u medji għandu jkompli jkattar aktar investiment lejn pajjiżna.